O Ġesu li żjed maħbub, għaxqa tal-missier etern, Salvatur tagħna l-bnedmin, inti tajt lilek innifsek sabiex tressaqna u tqedna fiħdan missierek, għamil li aħna mixowla bimħabba vera lejk, il-kelma mqazza tiegħek nisimgħu u nagħmlu, u hekk ġurnata niġu ngawdu fis-sema fejn inti qiegħed issaltan għal dejjem flimkien mal-missier u mal-Ispiritu Santu. Amen. Viva Cristo Salvatur.
il-professjoni tagħna għamlu dejjem din il-tradizzjoni ħelwa li nieqfu hawnhekk taħt it-tribuna biex quddiem ix-xbija għażiża ta' Ġesu Salvatur nagħmlu l-att ta' konsagrazzjoni ta' ruħna lill-qalb imqazza ta' Ġesu. O Ġesu l-aktar feddej tal-bnedmin. Ħares lejna aħna li ninsabu hawnhekk quddiem ix-xbija għażiża tiegħek. Aħna tiegħek u tiegħek irridu nkunu. U biex aktar ikunu maqudin miegħek. Kull wieħed u waħda minna illum jingħata lill-qalb tiegħek imqazza. Bosta ja ħasra magħhom qatt. Oħrajn li maqdru l-mandamenti tiegħek u jiġbduk. O Ġesu l-aktar ħelu, ikollok tniena minn dawk u minn dawn, u l-koll ġbidhom lejn il-qalb tiegħek imqazza. O Mulej Salvatur, kun is-sultan mhux biss tal-insara li ma jitbedu qatt minnek, imma wkoll ta' dawk l-ulied ħatjin li telquk. Amen li dawn mill-aktar fis jerġgħu għal dar missierhom biex ma jmutux fil-faqar u bil-ġuq. Kun is-sultan ukoll ta' dawk li xi żball tal-moħħ qiegħed iżommhom imqarqin jew il-ġlied jifridhom. Sejħilhom għal port tas-sewwa u għal twemmin wieħed biex qasir żmien issir merħla waħda taħt raj wieħed. Għati Mulej kobor seta lill-Knisja tiegħek. Għati slim lill-ġnus. Għamel li minn tarf sal-ieħor tal-art tkun instema' dan il-leħen. Tkun infaħra din il-qalb ta' Alla li minna ħadna saħħitna. Lilu kobor u ġieħ għal dejjem amen. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, bikull it-trilliet kif is-sema hekk dak l-ard. Obsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna l-dubietna, għal-ma naħlu minn-ħati għalina. Laħannix fit-tiġrin, iżreħ l-isna mid-denja, nitolbu.
O Ġesu li żjed maħbub, għaxqa tal-missier etern, Salvatur tagħna l-bnedmin, int li tajt lilek innifsek sabiex tressaqna u tqedna fiħdan missierek, għamil li aħna mixowla bimħabba vera lejk, il-kelma mqazza tiegħek nisimgħu u nagħmlu, u hekk ġurnata niġu ngawdu fis-sema fejn inti qiegħed issaltan għal dejjem flimkien mal-missier u mal-Ispirtu Santu. Amen. Viva Cristo Salvatur. Gracias.